Il-ħamis fil-għaxija l-Eżekuttiv Nazzjonalista intalab biss jikkonferma dak li kien iddeċieda l-Kunsill Amministrattiv tal-istess Partit Nazzjonalista aktar kmieni fl-istess jum kontra Jeffrey Pulcin Orlando, Jesmint Muljet u Franco De Bono. Fl-istess l-Eżekuttiv Nazzjonalista ddeċieda li dawn it-tlet deputati ma jkunux kandidati nazzjonalisti fl-elezzjoni ġenerali li ġejja mingħajr ma ttieħed vot sigriet. L-amministrattiv tal-Partit Nazzjonalista huwa magħmul mill-ogħla uffiċjali tal-partit fosthom il-kap Lawrence Gonzi, il-viċi kap Tonio Borg, kif ukoll is-segretarju ġenerali Paulo Borg Oliver. Min-naħa l-oħra l-eżekuttiv huwa magħmul minn dawn l-istess uffiċjali, minn deputati nazzjonalisti u minn membri tal-kumitati sezzjonali fost l-oħrajn. Jeffrey Pulcin Orlando li ħareġ wara sija tal-laqgħa tal-eżekuttiv qal li l-eżekuttiv l-ewwel imissu stenna x'ser isir nhar it-tlieta meta l-istess eżekuttiv ser jiddiskuti t-talba tiegħu biex Richard Kakija Caruana jitkaċċa mill-Partit Nazzjonalista. Naħseb ta' min at this stage. Forsi wieħed ma jkomplix jeskala qabel ma tgħaddi l-seduta ta' nhar it-tlieta. Allura inħoss li Spetta we're putting the cart before the horse, jekk aħna neskalaw l-affarijiet, neskalaw iċ-ċensura fil-konfront ta' tliet deputati li aġixxew kif aġixxew qabel ma tiġi diskussa l-mozzjoni tlieta. Ħoss li se jkun hemm eskalazzjoni ġdidi llum. Hekk inħoss. Fuq dak li mistenni jiġri nhar it-tlieta, Pulcin Orlando tenna li ma jista' jkun hemm l-ebda eżitu għajr dak li qed jistenna huwa. Jiena m'għandix liex kien dubju li l-partit li jiena onorat li nifforma parti minnu, il-Partit Nazzjonalista u l-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista ħajħu d-deċiżjoni adatta għax ma jistax ikun li ma jkunx hemm l-eżitu li qed nistenna li għandu jkun hemm nhar it-tlieta. Għall-laqgħa tal-ħamis tal-Eżekuttiv spikkat l-attendenza tal-President Emeritus Edi Fenekadami, anke jekk mhix il-prassi li presidenti emeriti jattendu laqgħat tal-Eżekuttiv ta' partit politiku. Iżda din mhijiex il-fema ta' Fenekadami li fl-unika kummenti li għamel għalhekk. Dritt tiegħi li nkun hemm. L-attendenza ta' Fenekadami kienet ikkritikata blaħrax mid-deputat Franco De Bono li qal li l-eks-President tar-Repubblika ma jmissu qatt attenda l-Eżekuttiv waqt li staqsa jekk kienx hemm biex jiddefendi lil ibnu Beppe.